B'investiment ta' €2 miljun qed jiġi rinnovat l-Adventure Park f'Taqali li matul is-sena jintuża minn bosta. Dan l-aħħar investiment ra l-introduzzjoni ta' magni ġodda li jistgħu jintużaw ukoll minn persuni b'diżabilità. Dan l-ispazju miftuħ jagħmel parti mill-Park Nazzjonali li se jara l-ispazju miftuħ f'Taqali jirdoppja hekk kif se jkun mifrux fuq medda art daqs 60 pix għall-futbol. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Ian Borch spjega li l-parti tal-park li minn dejjem kienet popolari mal-familji se tinbidel fi spazju li se joffri esperjenza mill-isbaħ. Dan huwa investiment illi aħna naħsbu illi huwa mill-aqwa għaliex qed jagħti spazju lit-tfal tagħna fejn ikunu jistgħu jaqattaw il-ħin tagħhom jilagħbu jiddevertu mal-komplement tal-familja. Id-Direttur Ġenerali fih dan id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi il-Perit Stephen Bonello sostna li r-rinnovar sar biħsieb li jħajjar persuni ta' kull età biex igawdu dan l-ispazju miftuħ. Spjega wkoll kif dan il-park se jitħaddem permezz ta' enerġija alternattiva fejn fuq il-binjiet se jkunu installati pannelli solari filwaqt li se jsir xogħol ta' manutenzjoni fuq id-diversi pontijiet, fontani u gazebos eżistenti. Qed jinbidel ukoll id-dawl kollu, ser ikun hawn ukoll sistema ta' Wi-Fi u ħajġu installati wkoll PV panels kif ukoll anke ħajkun hawn parti il-play equipment kollu ħajinbidel u jsir rubber flooring ġdid. Ix-xogħol fuq dan il-proġett mistenni jkun lest fil-ġimgħat li ġejjin.